Il-gazzetta Kulħadd tirrapporta li l-karozza li semma George Farrugia kienet parti minn dak li jissejjaħ barter agreement. Bis-saħħa ta' dan il-ftehim il-JF Motors tal-aħwa Farrugia tħallas permezz ta' riklami minn One Productions għal karozza li ta'. Ir-reklamar li jingħataw ilaħħaq il-valur ta' 3800 lira Maltija. Il-Kulħadd tajt li dan kollu jxejjen l-allegazzjonijiet ta' Farrugia qoddim il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li l-Partit Laburista ingħata karozza b'donazzjoni minant John's Garage. Min barra dan JF Motors Limited, sussidjarja tal-grupp John's Garage, servit bħala aġent tal-karozzi tieghu f'Malta bejn l-1998 u l-2003. Għalhekk ftehim dwar karozza tieghu qatt ma seta' seħħ fl-istess żmien li Tonio Fenech ingħata Arloġġ fl-2010. Min informazzjoni li għandha l-Kulħadd jirriżulta li fil-fatt il-kuntratt ta' bejħ li bih ġiet irreġistrata mal-awtoritajiet il-karozza tiegħu sar direttament bejn JF Motors u persuna mill-pjetà li kienet rebħet il-karozza. Il-kuntratt tal-bejħ li jidher fuq il-faċċata tal-gazzetta ġie ffirmar f'Jannar 2002 wara li l-karozza ntrebħet fil-maratona ġbir ta' fondi li l-Partit Laburista organizza xahar qabel. Imkien fil-kuntratt ma jissemmew donazzjonijiet. Jirriżulta wkoll li kontrarju għal dak li qal George Farrugia Manuel Kuxkiri qatt ma involva ruħu fil-barter agreement. Nhar it-tnejn George Farrugia se jkompli jagħti x-xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi.